Eżiz ħbieb, arġajna l-tajna l-filmat ieħor, il-naftit ma nitkellmu ma xorta kontu f'qalbi u niġi mill-ewwel għas-suġġett. Tafu illi tal-aħħar jiem kien hemm dik il ma nafx tista' taqbad tgħidilha bawxata Praspura ta' Emma Portelli Bonnici illi forsi qed toħlom li tkun l-Emma Bonino ta' Malta, ma Bonino kienet politiku Taljan tar-radikali, abortista żmadi illi ma għamlet flagell bil-liġijiet illi għenet fl-Italja fl-abort. Din trid iddaħħal l-abort bis-saħħa u din ħirġa kandidata mal-Partit Nazzjonalista, dak il-partit illi kemm Bernard Grech u jidhirli David Agius jisqu bis-saħħa li huwa kontra l-abort. Mbagħad iħallu din fuq il-karro tagħhom. Però mista nidħol fuq dan il-mert wax intom għandkom raskom fuqhomkom biżejjed intelligenti biżejjed biex tagħmlu il-konklużjonijiet tagħkom. Jiena strettament parċiġġa ma nkunx nisti nitħaddet. Aħna nafu x'na għandna nagħmlu, aħna nafu kif inhi l-karta tal-vot, jekk inti Laburist ibqa' vvota Labour, jekk inti Nazzjonalist ibqa' vvota PN, issa nindaħlilkom. Però tafu kif qegħdin in-numru 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jekk Emma toħroġ fuq id-distrett tiegħi, dik jew l-aħħar numru. Jew xejn mesa tieħu. Ok. Għax jien għalija l-abort hija kwistjoni importanti. Irħilu li issa bir-riformi li ħajamlu tal-kwota għan-nisa għal xejn, għax di anke jiġi ftit mijiet u forsi bil-wirt titla għal-forsi 1000 vot din xorta ħad titla, għax issa biex ma niddiskriminawx ma n-nisa ħandaħlu din, imma dika għalhekk għamlu. Lura s-suġġett il-hate speech, il-diskors tal-mibeda. Diskors tal-mibeda, ħanejdilkom kemm naqla jien, diskors tal-mibeda. Sempliċi filmat fuq dranaċ ħireċ ġo l-wiet. Assaf xmarċivieċ, jirralla tere ġo fieħ, jirralla jaqdek il-hepatitis. Wieħed għalli kemm ħanaħra bil-qalb ġo l-loki, għax ħanaħra l Ejja, kieku nuqot nir-rapporta l-kulħat jiena nħarrek lassa il-kulħat fuq dak li jfetti li moħħi li huwa diskorsa mi bela kontri. Ja, kieku kil tal-adba tal-assa jien. Arra taħan uqodu għallura s-saħna nifissaw raf kull kas inħarku l-patri Elia Vella, l-kbir eżorċista ta' Malta, għaddizda, dan kien kiteb ktib, jismu Satana. U f'paġna 198, il-taqsima jisima Storja Demonizzata. Kien qal li x-xitan jattakka anka istituzzjonijiet, anka parlament jista' jipossedi. U fl-aħħar hemm miktub, u taħsbux li Malta hija eċċezzjoni. Allora nħarku l-patri Elia. Lassa fuq diskors ta' mibeda ejdela l-Emma Bonino ta' Malta. Allura jew issa anka l-libertà reliġjuża hija mega u din mhux kwistjoni mhux argument reliġjuż ta' dan argument umanu wkoll ta' ġifieri għax meta jiena bħala saċerdot qassis nitlef fil-libertà reliġjuża inti sa titlef fil-libertà umana tiegħek ukoll, għada pitada. Jiġifieri ħbieb, din hija teddida serja għall-libertà tagħna. Issa inti sa tħarrek nanna tal-fuq minn 60 sena li ferħana bit-tarbija tagħha ħadu għad-depodi u nfaqgħet tibki. Intom il-partit li kontu wieħed mis-slogans tagħkom waħda mill-lajtiet tagħkom fis-snin 80 niftakara tgħix f'darek bla biża'. Imma insomma, jiena tafu li ma nibżax jien tant tagħmel video, tant tagħmel filmat li nsejt. Qasna naf kemm no ħadd qatt ma ħarrakni, ħadd qatt ma dana, ħadd qatt ma milli xejn għal xi għax ma nibżax jiena nemmen li Alla miegħi u kif qal il-kbir San Giovanni Paolo II. Non abbjate paura, tibżawx u jiena nżid xi ħaġa oħra fl-aħħar.
l-awel, l-awel. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar.